Ministru, membri parlamentari, Aziz Father Dionisio, James, Michelle u l-mama ta' James, Aziz bib tiegħi. Jiena nara li hemm xi ħaġa kbira li ħa James mit-trobbija tiegħu. Fil-waqt li minnhom James qal meta mar għand il-mama u qalla sma jindaqsak mur skola u se nibda insomma il-mama tiegħu naturalment inkwetat bħal kull parent, ġifieri konvinta xi ħadd mit-tliet titfal ta' James imorru fuq James u Michelle u jgħidu l-asma ħanamlu xi ħaġa differenti li forsi ma jkunux raw ukoll isiru jien għaddejt minna din ukoll hemm minnhom f'ħajti mat-tifla tiegħi. Imma nara xi ħaġa importanti ħafna li ħadd mit-trobbija James. U jien nara d-determinazzjoni li meta inti ta' ikollok objective fil-ħajja tasal. Il-papa u l-mama tiegħek kienu determinati u kellhom oġġettiv, kellhom viżjoni għalik f'ħajjithom li jibatuk l-iskola della Sal. U minkelli il-mezzi kienu ristretti, għamlu ħilithom determinazzjoni kbira u batuk. U inti l-istess. Determinazzjoni ġejja żgur minn dak li tallimt mill-parents tiegħek. U naħseb din hija l-ewwel ħaġa li jiena nislet f'dal modelli għandna llum James biex nagħtu eżempju l-ħaddieħor li fil-ħajja trid toħlom, trid tkun determinat. Ma tistax tistenna l-affarijiet jaqgħu f'ħoġrok imma tittejn ruħek kif jgħid il-Malti biex Alla jgħinek. Dik hija l-ewwel xi ħaġa importanti ħafna. U valur mbagħad kbir ħafna llum fi gburitek issa. U naturalment irrid insemmi l-Michelle ukoll dal-każ għax inkonvinta ġifieri jilli nafkom ftit mill-qrib bħala familja naf kemm intkom supportive ta' xulxin. Huwa l-fatt dal-proġett kbir ġdid li inti ħloqt bil-Food Factory u li minkejja li inti tista' toħloq ħafna kompetizzjoni għalik, int ma nsejx minn fejn tlaqt. Trid tagħti ċans lil ħaddieħor biex kif għamilt int jieħdu l-passi l-qudiem. U allura dan huwa valur kbir u rrid nirringrazzjak James u lilek Michelle ta' din l-istanza kbira ta' din ix-xhieda qawwija ta' ġenerożità li jien nafkom kemm intkom ġenerużi, imma ta' ġenerożità enormi ma' nies li laqqas bistafu u li għada jistgħu jkunu fis-suq bħalkom u jikkompetu magħkom. Din inħoss li bħala poplu rridu nagħtu khajr minn qalbna ta' dan li qed tagħmel. Mbagħad kif qal il-Ministru ħareġ punt importanti ħafna li mhux kulħadd huwa marbut mat-tekst li jkollna fl-iskejjel, hemm inkapaċissimu mingħajr il-parti akkademika li jitgħallem billi jagħmel, learning by doing. Dal-qasam vokazzjonali li tant illum ukoll nagħtu ħafna importanza f'pajjiżna. U din hija fil-fema tiegħi xi ħaġa importanti wkoll li inti qed tikkontribwixxi b'dan il-mod lejn sistema edukattiva li tagħti ċans lil kulħadd u li ma tarmil ħadd il-barra. Jalla u għawna mill-appell l-aktar imprendituri f'pajjiżna biex joħolqu dan iċ-ċans ħalli ħadd minn uliedna ma jaqal barra mis-sistema. Għaliex konvinta u konvinti l-koll li aħna kull wieħed waħda minna aħna minn aħna ġejjin minn fejn ġejjin għandna xi ħaġa li hija qawwija fina u li jekk ikollna min madwarna jara f'dak il-potenzjal u jenna noħorġuh nkun nistgħu nagħmlu passi ta' ġgant. U dan huwa mod ta' kif aħna inkissru ċriki tal-faqar. Dan fil-qwa u ndur issa fuq il-laboratorju tal-paċi u rrid nagħti ħajr il-Patri Dionis u lit-tim tiegħu Viktor u t-tim kollu għax qed nibża li se nħallil xi ħadd barra. Dan il-Patri Dionis ilu xi 50 sena għaddej jindirizza l-ixju tal-esklużjoni ma' dan l-aħħar premju ta' dan l-aħħar 3 snin li qed toħolqu dal-modelli qegħdin propju tindirizzaw wieħed mill-miri ewlenin tal-iżvilupp sostenibbli dak li il-leaders tad-dinja kollha fl-2015 iffirmaw għalih l-Aġenda 2030 marbuta ma' 17 il-mira sostenibbli u ma' 169 target. L-ewwel mira
tal-iżvilupp sostenibbli hija li sal-2030 aħna għandna nkissru neredikaw il-faqar. U meta qed toħolqu dan it-tip ta' mudell qegħdin tgħinu b'mod prattiku kif qal Viktor biex inkissru l-faqar, biex nagħmlu l-kuraġġ anke lil min qed iħossu li waqalura hija fil-periferija, li minkejja li inti tkun fil-periferija hemm iċ-ċans jekk ikun hemm id-determinazzjoni u jekk aħna bħala soċjetà niftħu it-toroq kollha, niftħu nagħtu opportunitajiet effettivi għax aħna ġieli ngħidu li għandna opportunitajiet indaqsa l kulħadd imma bir-rispett kollu. Jien jekk kapaċi niġri u hemm għadba fil-bieb kapaċi naqbiżha. Ma mhux kulħadd forsi kapaċi jiġri bħali u dak li mhux kapaċi jiġri dik l-għadba ma jaqbiżix u jkollu bżonn kemm tal-ispalla tagħna biex ikun jista' jaqbeż dik l-għadba. Malli kulħadd jaqbeż l-għadba. Nkunu tassew qed nagħtu opportunitajiet ekwi lil kulħadd u allura hawnhekk jerġa' jidħol James. James bda l-proġett il-ġdid tiegħu mhux ħanqgħod insemmi l-proġetti l-oħra kollha ta' James imma dal-proġett l-aħħar wieħed tiegħu tal-Food Factory huwa turija sħiħa ta' kif meta niftħu l-bieb u ngħidu qed nagħtu opportunità qed ngħidu isma' imma l-opportunità se tkun waħda effettiva. Min kapaċi jaqbeż l-għadba ħajaqbiżha imma min le ħantuh spalla biex nenuh jaqbiżha. U dan hu l-mod allura ta' kif nindirizzaw ħalli nkissru ċriq tal-faqar f'pajjiżna u nistgħu noħolqu l-modelli effettivi wkoll mhux għalina biss imma anke għall-Ewropa. U nħares lejn l-Ewropa fl-immedjat tagħna jiena ngħid il-Mediterran, jiena ngħid anke l-Afrika. Imma nħarsu lejn l-Ewropa qed ngħid dan għaliex l-Ewropa ma tantx għandha biex tiftaħar meta llum tirreġistra 27% ta' tfal Ewropej li huma f'riskju tal-faqar u 11% li huma severely materially deprived. U allura naħseb li jiena nemmen ħafna f'pajjiżi dejjem daqsxejn ta' blata nara ikbar mill-ikbar kontinent, nemmen li bis-saħħa anke ta' dak li għamel il-laboratorju tal-paċi li reġa' ġabilna dan il-mudell ta' James u b'dak li James kompla jispjegalna nemmen li kapaċi noħolqu mudell u kapaċi noħolqu iktar modelli għaliex nemmen ukoll kif jgħid il-Malti l-eżempju jkaxkar propju mhux biss biex nagħtu l-fiduċja nagħtu l-kuraġġ il-dawk fostna li forsi jħossuhom lis-sistema edukattiva kif qal il-Ministru għadha mhix tilqagħhom biżżejjed u qed nagħmlu kuraġġ allura biex ħadd ma jaqa' lura f'pajjiżna. Ma noħolqu l-mudell li għandna bżonn anke l-Ewropa għaliex fl-aħħar mill-aħħar ħadd m'għandu jkun kuntent jekk ikollna bqar wieħed jew waħda minn uliedna f'Malta, fl-Ewropa, kullimkien fid-dinja jibqa' fil-faqar. U allura grazzi Aziz Patridionis u t-tim tiegħek ta' dan il-pass ieħor biex nagħtu xhieda ta' kif irridu ta' kif irridu nimxu l-qudiem ħalli l-faqar nindirizzaw bis-serjetà. James, grazzi lilek, grazzi lill mama tiegħek, grazzi l-Michelle, l-tfal tiegħek, grazzi kompli kun mudell ħalli aħna llum burin ħafna bik u nibqgħu dejjem burin ħafna bik ta' dak kollu li qed tagħmel. Grazzi.